Il-morsa finanzjarja li jinsab maqbud fiha il-Partit Nazzjonalista, b'mod partikolari bl-ammont kbir ta' dejn li sploda fl-aħħar snin, qed tinħoloq atmosfera xejn sabiħa fl-istrutturi tal-istess partit, bid-deputati tiegħu skomdi quddiem din is-sitwazzjoni xejn feliċi. Dan der ċar kristall waqt konferenza tal-aħbarijiet li l-Partit Nazzjonalista għamel il-ġimgħa filgħodu, fejn id-deputat Ġerome Caruana Cilja ġie mistoqsi biex jagħti ċifri ta' kemm ilaħħaq id-dejn tal-partit. Madankollu, dan ma jinfarfar kollox fuq spallejn is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Charles Bonello. Tista' tikkonfermalna kemm ilaħħaq id-dejn tal-Partit Nazzjonalista? Dwar dan diġà tkellem riċentement f'intervista il-Segretarju Ġenerali u naturalment m'għandix xejn inżid ma' dak li qal il-Segretarju Ġenerali. Fl-aħħar intervista li kellu fl-aħħar jiem, Charles Bonello der skomdu għall-aħħar jitkellem dwar din il-mażra tqila. Għalkemm għal diversi drabi sqal li l-Partit Nazzjonalista ma jinsabx fi kriżi, is-Segretarju Ġenerali spiċċa jgħid li d-dejn tal-Partit Nazzjonalista għadu ta' 32 miljun euro. Grek qal li d-dejn tal-Partit Nazzjonalista fl-2022 kien ta' 32 miljun. Illum kien qiegħed. L-istess. L-istess? Dan huwa l-istess ammont li Bernard Grek kien semma eżatt wara l-aħħar elezzjoni ġenerali ta' 3 sin ilu, bl-iskop li ħadd ma jikkontestaħ għal kariga tal-kap. Għandna 32 miljun euro dejn. Dik hija r-realtà illi għandna qudiemna.